4 ġil bdew għaddejjin ġuri quddiem l-imħallef Edwina Grima brabta ma' żewġ omiċidji, dak tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia li seħħ fil-bidnija f'Ottubru tal-2017 permezz ta' karozza bomba u l-qtil tal-avukat Karmel Kirkop li kien inqatel b'tir ta' arma tan-nar f'Ottubru tal-2015. Tnejn mill-akkużati huma l-aħwa magħrufin bħala tal-Maksar. Din hija l-ewwel darba fl-istorja li fl-istess ġuri l-akkużati qegħdin jidhru quddiem l-istess ġurija li ser tiġġudikhom fuq żewġ omiċidji separati. Adriana Ġus ta' 46 sena resident il-Mellieħa u ħuħ Roberta Ġus ta' 41 sena resident ir-Rabat qed jiġu akkużati flimkien ma' Jamie Vella ta' 41 sena li joqgħod il-Mosta u George De Giorgio ta' 62 sena residenti San Pawl il-Baħar. Preżenti fil-qorti fil-bidu ta' dan il-ġuri kien hemm fost l-oħrajn membri tal-familja ta' Defni Caruana Galizia. L-avukat Anthony Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali beda bil-indirizza lil ġurija preżenti l-istess ġurija li se tiddeċiedi jekk dawn l-erba' rġiel u mhix ħatja jew le. U saħaq il-tir tal-prosekuzzjoni u l-issir ġustizzja mhux biss mal-vittmi u mal-familja tagħhom iżda wkoll mal-pajjiż kollu. U kompla jispjega li dak li ser tippreżenta l-prosekuzzjoni huwa frott investigazzjoni twila li rikjediet ħin u dedikazzjoni għal għan wieħed dak li ssir ġustizzja. Apparti minn hekk l-avukat Anthony Vella tkellem ukoll dwar kif il-prosekuzzjoni żgur li m'għandix ħin xtaħlet tipprova tinkrimina lil xi nies illi fil-fatt ma kellhomx jaqsmu ma' dawn l-atti krudili għalhekk sostna li dak li ser jiġi preżentat juri kemm l-iskop aħħari tal-allegati qattila kien biss li l-persuni li sfaw maqtula jiġu msikta. Qed jingħad li l-ġuri mistenni jieħu madwar xarejn biex jintemm fejn hemm aktar minn 200 xut illi huma mħarka biex jixdu. Skont informazzjoni li għandu dan l-istazzjon jidher li l-ġimgħa ser jibdew jixdu numru ta' membri tal-RIU fih dan il-korp tal-Pulizija minħabba li l-ġuri ser ikun wieħed twil minn barra 9 ġurati li ser riservu hemm 9 li nżammu bħala supplementari.